Xem differenti fl-ADPD ta' Sandra Gawci mill-ADPD u forsi anke l-AD li jippreċedu l-ADPD ta' Sandra Gawci? L-ADPD ta' Sandra Gawci u iktar man nies, miftuħ għad dialogu, enerġetiku u lest li jagħti il-bidla li hemm bżonn. Li dil-bidla hemm bżonn li tinħass mhux biss anka fi-strateġija ma anka fil-mod kif nagħmlu l-politika. Qabel kienna pjuttost statiċi u l-affarijiet li konna nagħmlu personalment kont narhom ftit. Vera r-riżorsi umani huma li huma, però nemmen li bin-nies li għandi li huma nies validi ħafna li tpoġġihom f'ċertu postijiet strateġiċi kapaċi nasar minnhom iktar milli ħaddieħor. Huwa talent tiegħek da? Huwa talent tiegħek li tara fil-kompetenzi tan-nies u fejn l-aħjar qiegħdhom biex irrendulek iktar? Naħseb ġejja mill-fatt li in-teacher u l-ħandurrija nara dawn l-affarijiet apparti li ma nistqar miegħek li anka Mina ġektolu jgħinni ħafna f'dawn l-affarijiet għaliex ċertu nies jafhom iktar minni allura u niddiskutuhom u nimxu dika nara xi ħaġa tajba għaliex dak li jkun issiblu n-niċċa tiegħu li jkun tajjeb fiha xi kultant qasu ma jirrealizza li kien tajjeb fiha u literalment taraħ jifjorixxi bniedem quddiemek. Filli taraħ ma tantx jitkellem, ma tantx jagħti kontribut u filli f'daqqa waħda he's the life of the meeting. Hemmhekk tinduna li xi ħaġa nbidlet. Pereżempju dil-ġimgħa kelli l-ewwel laqgħa tal-eżekuttiv bija bħala chairperson. U notajdi li ġġa hemm ċertu enerġija u ċertu entużjażmu fost in-nies, anke minn is-soltu kien joqgħod kwiet jisma' darba tal-kontribut tiegħu. U dika li timlini b'ħafna tama għax indunajt li dan nies xi ħaġa ċaqlaqthom bil-mod, ġifieri, u anke lilhom tajthom tama. Semmejt li l-ADPD iktar qrib in-nies u li qabel kienu statiċi. Mela, x'għamilkom iktar qrib in-nies? Issa. Il-fatt li qed ikolli iktar meetings ma' għaqdiet, ma' NGOs, ma' li n-nies jarawni l-immurant id-dar tan-nies li. Inti tarak mexxejja iktar enerġetika mill-mexxejja ta' li preċedewk? Jiena narani mexxi enerġetika, tantx iħobb qabel ma taqabbli, però ħajkollok għax nista' qablek, inti għandek biċċa xogħol diffiċli ħafna Sandra. Naf. Sewwa, mela inti n-nies kollha li ġew qablek ma rnexxilhomx. Ħarġu jiġġieldu kontra Gulija. Iva. U sfortunatament David tilef kull darba. Issa, inti qed tajt isma' ħanipprova jiena. Iva. Allura ħajkollok tħares lej id-Davidijiet kollha li preċedewk u tara daw xamlu ħażin biex inti ma tagħmilx l-istess żbalji. Ekku. X'inhu huma l-iżbalji li saru mill-mexxejja ta' qablek li Sandra żgur mhux se tagħmilhom? Mela, pereżempju din li kienet l-ewwel darba li kien hemm ċertu smoothness minn chairperson biex jinħatar chairperson ieħor. Qabel anke milli qalu li sħabi dejjem wara elezzjoni jaraw jekk hux ħajalqu daqshekk. Di kienet l-ewwel darba li kellhom mhux talli li ħajal u talli ħalli l-idea kienet ejja nkabru, ejja nżidu n-nies. Ġifieri dik hija xi ħaġa differenti mis-soltu. Il-fatt li kien hemm xi ħadd li rrid jieħu t-tmexxija tal-partit. Qabel qisu kien hemm speċjalment meta milli qaluli meta telaq Kassola u mbaħħaw over Karmel. Għax literalment ma kien hemm ħadd li offra ġast ġifieri. Karmel kien speċa caretaker. Dadni kellu 2017-19 diklera temmi ġifieri kont għadni qasbis tħalt fl-istampa. U over għaliex literalment ħallihom. Ma kienx hemm ħadd ieħor. Ma kienx hemm mod ieħor. Ma xtaqux li l-partit jintrema. Eżatt. U dik hija xi ħaġa li Karmel ħadem fuqha offra ċertu struttura lil partit u mbagħad dħalt jiena fl-istorja għaliex jiena kont mal-PD u elħaqt eżatt il-merger. Ġifieri. U jiena f'moħħi dejjem kelli ttir li nilħaq iċ-ċer,
Però ovvjament trid tirbaħ lil sħabek. U f'daw is-sentej li għamilt hemmhekk u biex xogħol u bil-kontribut tiegħi irnexxieli inġib il kulħadd on board li hija xi ħaġa li jiena kburija biha. Mela, tlaqna?